Meraq tal-larinċ, boros mimlija larinċ u ħafna tipi ta' ħelu kienu fost l-affarijiet li nixtraw biħġarhom meta mill-10 tal-ħadd filgħodu inġabru fil-ġonna tal-Palazz ta' San Anton għal Festa Ċitru. Bħal kull sena il-Festa Ċitru servit biex il-prodotti lokali ikunu għal-wiri u bekk in-nies ikunu jistgħu igawdu mit-tjubija tagħhom. Fost dawn, għasel u bajt u pudina. Din hija festa l-familja kollha fejn waqt li l-kbar jieħdu l-opportunità li jduru jixtru. It-tfal kellhom animazzjonijiet għalihom u żewqu l-post bil-kuluri tal-bżiżaq. Tkellimna ma' wħud min-nies li attendew Festa Ċitru u fost affarijiet oħra staqsejnihom x'jiġbidhom l-iżjed lejn din il-festa. Għalfejn ġejtu anke tagħti daqqatit għal din Festa Ċitru. Jien nemmen fl-imħabba lejn il-proxmu. U n-nis najdilhom an orange a day to keep the doctor away. Fl-istess ħin jevitaw l-mart in-nies. Iċ-ċitru huwa ħelta ħafna li tista' tħawdu ma' ħafna affarijiet u riċetti bħallhom ikun bil-fresh orange juice huwa verament tajjeb għal kulħadd. Barra minn hekk li ġbitni wkoll li l-ħli jkun imur kollu għal Community Chess Fund, hawnhekk namira l-President kemm hija saqajja mal-art tħoss il-polz tal-poplu. Li tixtri tejn u tejn fl-istess ħin hija tajba hu. L-ewwel darba li ġejtu Festa Ċitru? Ijwa l-ewwel darba. Esperjenza sabiħa, għaw atmosfera sabiħa, xi ħaġa ġdida tfal. Wara li attendiet il-qudiesa fil-kappella tal-Palazz, il-President Mary Louise Colero Preca flimkien ma' Sur Edgar Preca iltaqgħu man-nies u mal-organizzaturi ta' Festa Ċitru. Irridu nirringrazzjaw lil kull min ġie, imma eluf kbar ta' nies li ħonqu mill-ewwel il-grounds tal-palazz u anke ġol palazz innifsu u l-private gardens minn kmieni filgħodu, minn kmieni verament, ġifieri qed nitkellmu 8 ta' filgħodu kien diġà kien hawn mijiet kbar ta' nies kullum kien. Issa naturalment ma' kull ħin li għaddi qegħdin jiżdiedu. U allura bil-forsi grazzi minn qalbna Edgar u jiena għal dil ġenerożità fl-aħħar mill-aħħar din hija dil-festa ta' Ċitru qed nagħmluha mhux biss biex in-nies igawdu l-palazz u jgawdu dan il-patrimonju kbir tagħhom u ta' wliedna, imma wkoll biex ngħinu lil dawk fostna li ħajkollhom bżonn għajnuna matul is-sena d-dieħla f'dak li huma kimoterapija speċjalizzata u mediċini speċjalizzati. Min barra jduqu l-larinċ frott is-siġar tal-ġonna tal-palazz, il-pubbliku kellu wkoll l-opportunità li jżur il-palazz innifsu u l-ġonna privati fejn hemm madwar 600 siġra tal-larinċ.